Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. Eżiż devoti tal-Madonna nilqawkom għal din iċ-ċelebrazzjoni sabiħa fid-dar antika tal-Madonna l-Kappella minn fejn il-Verġni Marija kelmet lil waħda minna Karmela Grima. Insellmu lid devoti kollha tal-Madonna ta' Pino li bħalissa jkunu maqudin magħna permezz tal-streaming, b'mod speċjali nsemmu l-immigranti tagħna fl-Awstralja, fl-ibliet ta' Sydney u ta' Melbourne. Ġewwa Melbourne għandna s-santwarju ta' Bacchus Marsh immexxi minn Mons Benedict Camilleri li jagħmlu wkoll dawn l-erbgħat u jingħaqdu magħna wkoll f'dan il-mumenti ta' talb, insemmulhom mill-qalb u nilqawhom għal dal-mumenti ta' talb flimkien. Għandna talba ta' ringrazzjament mu waħda familja li qalet grazzja speċjali mingħand il-Madonna ta' Pino, irroddu ħajr flimkien ma' din il-familja tal-grazzja li tagħthom. U għandna talba wkoll għall-interċessjoni tal-Madonna għal waħda żagħżugħa li għandha bżonn it-talb tagħna f'dawn il-momenti importanti. Niftakru wkoll fil-mordla kollha tagħna li qegħdin fuq il-lista tat-talb tagħna biex il-Verġni Marija illum tagħti lill-morda kollha tagħna grazzi u faraġġ speċjali. Ħutejw narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw daw il-misteri qaddisa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana, mulej ħniena. Int li rid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna t-triq tas-sema, mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaffrinna rnubietna iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti mlejt bid-doni tal-Ispirtu Santu lill-Verġni Marija hija titlob flimkien mal-Apostli Amen li aħna wkoll bl-interċessjoni tagħha nintlew bl-Ispirtu Santu. Aħna nitolbu qalb waħda flimkien u nwasslu lil bnedmin ħutna l-bxara tajba tas-salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla mek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu qal il-Presbiteri tal-Knisja ta' Efesu: ħudu ħsieb tagħkom infuskom u tal-merħla kollha li l-Ispirtu Santu għamilkom mas-sisa tagħha biex tiraw il-Knisja ta' Alla li hu kiseb b'demmu stess. Jiena naf li wara li nitlaq jien jitlu fostkom il-pub qalila li l-merħla ma jaħfrulix. U minn fostkom stess għatu qumu xi wħud li jgħalmu lil dak li hu kontra s-sewwa bil-ħsieb li jdawru d-dixxiepli għal warajhom. Għalhekk iftħu għajnejkom, ftakru kif għal 3 snin sħaħ lejl u nar qatt ma waqaft inwissi bid-dmuħ f'għajnejja lil kull wieħed minnkom. U issa nitlaqkom f'idejn Alla u l-kelma tal-grazzja tiegħu. Dik il-kelma li għandha l-qawwa li tibnikom u tagħtikom semkom fost dawk li huma konsagrati lilu. Fidda deb u l-bis ta' ħaddieħor qatt ma xtaqtom. Intom stess tafu li kienu dawn idejja li ħadmu għal-ħtiġijiet tiegħi u ta' sħabi. F'kollox urejtkom li b'xogħol iebes bħal dan tagħna għandna nieħdu ħsieb ngħinu lil minhu fil-bżonn waqt li niftakru fil-kliem il-mulej Ġesu li qal: min jagħti hu aktar ħieni minn min jieħu. Kif temmi jgħid dan niżel arkub teħ jitlob magħhom ukoll. Imbagħad infexxew il-kol f'bikja kbira u bdew jgħannu l-Pawlu u jbusuh. L-aktar li ħassew għax qalilhom li qatt aktar ma kienu se jerġgħu jaraw wiċċu. Imbagħad wasluh sal-ġifen. Il-kelma tal-mulej. Slaten tal-art għannu lil Alla. Ibba ta' Alla l-qawwa tiegħek, wetta Alla dik il-qawwa li ħaddimta għalina lejn it-tempju tiegħek f'Ġerusalemm għalik islaten iġibu lotjiet.
Slaten tal-art għannu lill-Alla, faħru bid-daq lil Sidi l-Mulej, lil dak li jirkef fuq is-smewit ta' dejjem, araħ se jsamma leħnu leħen qawwi, għarfu il-qawwa ta' Alla. Fuq Izrael il-kobor tiegħu, fis-smewit il-qawwa tiegħu, tal-biża' Alla fis-santwarju tiegħu, u Alla ta' Izrael li jagħti qawwa u ħila lill-poplu tiegħu. Inqumu bil-wifqa. Il-kelma tiegħek Mulej hija l-verità, għaddisna permezz tal-verità. ħajkunu ħaġa waħda bħalna, il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu refa' għajnejh lejn is-sema talab u qal: Missier Qaddis, ħarishom f'ismek dawk li inti tajtni biex ikunu ħaġa waħda bħalna. Kemm domt magħhom, jiena ħaristhom fl-isem tiegħek, l-isem li tajtni, u jiena ħadd ħsiebhom u ħadd minnhom ma ntilef ħlief bejn it-telfien biex isseħħ l-Iskrittura. Imissa jiena ġejja għandek u qiegħed ngħid dan kif għadni fid-dinja biex huma jkollhom fihom il-ferħ sħiħ tiegħi. Jiena tajthom il-kelma tiegħek u d-dinja badithom għaliex huma mhumiex tad-dinja kif jiena m'iniex tad-dinja. Ma nitolbokx li twarrabhom mid-dinja imma li tħarishom mill-ħażin. Huma mhumiex tad-dinja bħalma jiena m'iniex tad-dinja. Qaddishom permezz tal-verità. Il-kelma tiegħek hija l-verità. Kif int bat lili fid-dinja, hekk jiena bat lilhom fid-dinja. U jien minħabba fihom nagħti ħajti biex huma wkoll ikunu mqazzin permezz tal-verità. Il-kelma tal-Mulej. F'dawn l-erbagħat li ġejjin se nippruvaw nimmeditaw flimkien waħda mit-talbiet l-iktar popolari li tingħad f'dan is-santwarju li mija t-talba li nsellmula bija lil Marija hija t-talba ta' Islim għalik Marija, hija t-talba tal-Ave Marija. U fil-waqt li aħna nkunu ngħiduha veru li kultant ma nkunux konxi biżżejjed ta' ndrajnija din it-talba imma nkunu nirrepetu il-kliem ta' min? Il-kliem tal-Anġlu Gabriel. Issa Gabriel ukoll kien joqogħdu nirriflettu ftit fuq ismu l-ewwel huwa Anġlu. U Anġlu fil-Grek li hija l-kilba li bija nkitbu l-Vanġeli hija messaġġier. Imma jismu Gabriel, u Alla, u Gabbi tfisser qawwa ta' Alla. Mela dan il-messaġġier sa juri il-qawwa ta' Alla. Alla jażlu l-den messaġġier biex ikellem l-ewwel lill-missier San Ġwan Zakkarija u jħabbarlu li se jitwieled il-prekursur ta' Kristu. Issa jażlu biex jħabbar lil Marija biex jgħidilha li ksbaħ aħbar li l-umanità, id-dinja kollha kienet tistenna dakinhar. U li sbaħ aħbar li l-umanità llum għadha tistenna. Alla volja kultant ibda minna l-insara forsi maħniex preparati għalija. U x'inhi l-ewwel kelma illi l-Anġlu jgħid lil Marija? Slim għalik Marija. Slim għalik Marija mhux eżatta preċejs. Illa għaliex fil-Grek propju qiegħda xare u xare qiegħda ifraħ u Marija, ifraħ. Issa aħna nafu li s-slim għalfejn iwassal mhux għal-ferħ. Meta inti tkun paċi miegħek innifsek, meta m'għandekx tensjonijiet, la miegħek innifsek għax kultant irrabjati għalina nfusna mhux hekk? Nagħmlu xi ħmerija aħna u nirrabjaw għalina nfusna. Tkun issajjer ħaġa ma tiġik sew taqbiżlek tgħid storduta ma nafx fejn jien. U kultant irrabjati għal dak ta' madwarna, u kultant irrabjati għal dak li qed jiġri madwarna. U kultant nikkundannaw il-dak u l-ieħor minħabba nuqqas tal-paċi, eċetera, eċetera. Imma meta tkun fis-slim, mhux ferħan tkun, ifraħ, Marija. U din it-tislima l-Mulej jgħidilna lilna anke kull meta nirfsu
dan is-santwarju. Ħallu ftit il-ħsibijiet qalta moħħkom, it-tensjonijiet, ir-rabji, id-delużjonijiet, il-frustrazzjonijiet li lejn minn dak il-bib. Hemm ħafna tiġrib għalina nfusna, għall-familji tagħna u għal ta' madwarna, l-inkwiet li għandna bejn il-familji, l-inkwiet li għandna bejn il-komunitajiet, il-ħsibijiet, il-ġirja wara l-affarijiet tad-dinja li jġelduna mal-oħrajn, ma jħallunix bi kwietna. Ifraħ, o Marija. Dik hija tislima li l-anġlu jagħti lil Marija u jagħti lil kull wieħed u waħda minna. Għaliex? Għax issa Alla li huwa qawwi kif ixet ismi, Gabriel qed jgħidha din, kif ixet ismi għax jien messaġġier tal-qawwa tal-Alla. Jien se nagħmel li din il-qawwa tkun fl-umanità fraġlitakom biex intom tarfu illi Alla ħajsalvawkom, illi Alla ħajtikom il-ferħ. Fl-Iskrittura insibu ħafna drabi din l-espressjoni, din l-emozzjoni, il-ferħ. Mhuwiex il-bot minn Alla, il-ferħ huwa sinjal tal-preżenza tiegħu. Fil-fatt waħda mid-doni tal-preżenza tal-Ispirtu Santu fil-bniedem hija l-ferħ. Hija l-ferħ. Jekk int m'għandekx il-ferħ f'qalbek, tittiċċekkja ftit lil qalbek. X'hemm nieqes fija, fil-fidi tiegħi. Għaliex qed nimblokka il-ferħ tal-preżenza tal-Ispirtu fija. Allura għandna lil Adam jifraħ beva. Ara fl-aħħar ġiet waħda li sa takkumpanjani. Adam m'għadux waħdu. Adam sab is-sieħba ta' ħajtu. Kemm drabi fil-ħajja tagħna il-miżewġin jistgħu jgħiduha, kultant tara ċerti messaġġi fuq Facebook vera sbieħ. Int uniku, int unika meta jiċċelebraw anniversarji tal-żmien jew taċ-ċelebrazzjoni. Kemm importanti illi ngħiduha lil xulxin anke fil-mumenti, int uniku għalija, int unika li jien għalik nagħmel kollox. U mhux biss ngħiduha ma ngħixuha. Għaliex għax Alla li inna tefanna ħafna nies madwarna għalfejn biex jħobbuna jakkumpanjawna. Imma ma rridux inkunu egoċentristi aħna biss. Imma bl-imħabba Alla inħobbu lill-oħrajn. Marija x'intirċievi l-aħbar tlebbet lejn l-oljiet ta' Ġuda biex issellem lil qaribta Eliżabetta. Il-ferħ irid jakkumpanjana. Il-Verġni Marija fil-waqt li tifraħ tiftakar ukoll f'dik il-vers tal-Iskrittura, il-ktib ta' Sofonija il-profeta meta jgħid għajjad bil-ferħ bint Sion, Iżrael semma leħnek, infex flena u ifraħ b'qalbek kollha bin Ġerusalem. Il-Verġni Marija tgħidilna x'għandruh dan il-ferħ Alla. Meta noħorġu minn hawnhekk f'dawn il-laqgħat sbieħ li nagħmlu magħna, mhux noħorġu b'geddumna mdendel. Papa Franġisku din jgħidha l-insara għandhom ixandru il-ferħ tal-Vanġelu, il-ferħ tal-aħbar it-tajba. Aħbar it-tajba l-Vanġelu eżistijaj. U aħna rridu nkunu preżenza ta' aħbar it-tajba. Meta ħaddieħor jarana risq il-lejħ, jew nkunu fil-komunitajiet tagħna, in-nies mhux jieħdu qatax jarawna mħabba d-gergejr tagħna, minħabba l-preġudizzi tagħna, minħabba s-supervji tagħna, imma jgħidu wasal il-ħabbar tal-ferħ. U meta wieħed ikun maqut malla u jara il-providenza tiegħu bħala aħbar ta' ferħ, din l-aħbar ta' ferħ ixerrida ma' kulħadd. Il-ferħ iwassal ukoll għalfejn għal fiduċja sħiħa f'Alla. Anzi jitlaq minn hemm. Meta inti għandek fiduċja sħiħa f'Alla, xejn mhu se jinkwetak. La l-mart illi jaħkem lill-bnedmin kollha, la l-inkwiet, la t-tiġrejb u lanqas in-nuqqas ta' mezzi. Hawn nies li m'għandhomx paċi f'qalbhom għax jaħsbu li m'għandhomx biżżejjed biex jgħixu. Imbagħad jinsew illi għandhom iż-żejjed u kultant jinsew jaqdu ftejt lill-oħrajn. Tara nies li huma ġenerużi li jagħtu mill-ħin u minn dak li l-bambin jipprovdilhom, u tara nies sibhom biss u inkwetati biss kif ħajgezzu ftejt għax jaħsbu li aħna hawnhekk se ngħixu xi 200 jew 300 sena. Eżis, il-fiduċja f'Alla timlina bil-ferħ u tallimna ngħixu għall-ġurnata tal-lum. Il-ferħ iwassal għal xi ukoll għax-xewqa kbira tal-preżenza tal-Alla. Meta għandna lilu għandna l-kollox u l-kulħadd sa Franġisk jgħidlu mio Dio mio tutto. Inti Alla tiegħi u tiegħi kollox, m'għandix nambi. Għalhekk niftakru eżis fil-ġurnata għażiża tal-lum it-tielet erba' tal-Madonna. Il-Mulej jibatilna wkoll il-messaġġier tiegħu, il-qawwa tiegħu lil Gabriel biex jgħidilna
illi jum magħna u jistedinna wkoll biex bħal Marija nifirħu bil-preżenza tiegħu u nxandruha bl-ottimizmu tagħna, bil-fidi tagħna, fit-talb tagħna, fl-imħabba u fil-maħfra li nagħtu lill-oħrajn. Ikun infakkar Ġesu Kristu. Miġburin madwar l-artal tal-mulej. Ejjew issa nresqu it-talbiet tagħna mulej għalina l-koll biex it-tiġrejb ta' din id-dinja li jgħaddi jeżist. L-ebda tiġrejb musa jeqret lill-bniedem ma aħna Alla u Alla li jenna jħobbna u jpoġġina kontinwament taħt il-ħarsien tal-mant ħelu ta' bintu l-Aziza l-Verġni Marija. Nidħlu aħna u nitolbu ħalli jidħlu oħrajn ukoll, speċjalment il-morda kollha tagħna, dawk li għaddejjin fit-tiġrejb fir-relazzjonijiet tagħhom fil-familji, dawk li għandhom problemi fuq ix-xogħol, dawk li għaddejjin minn momenti ta' testijiet mediċi. Nitolbu ismana, nitolbuk mulej għalina l-koll biex dawn il-laqat ta' nhar terba jservuna biex nitħeġġu ħalli nkunu nistgħu nirċievu l-aħbar sabiħa tal-Vanġelu u din l-aħbar ngħixuha fl-emejjel tagħna ta' kuljum. Nitolbu għall-familji tagħna biex ma jitilfux din ir-rabta sabiħa mal-Verġni Marija, speċjalment it-talba sabiħa tar-Rużarju illi taqadna fl-imkien mal-Knisja u taqadna mal-qaddisejn tagħna fis-sema. Nitolbu għal wieħed saċerdot li kien devot ħafna tal-Madonna ta' Pino illi miet miż-Żurriq Malta, Fader Raymond Kassar, studja magħna fis-seminarju daqs 40 sena ilu. Nitolbu għalih għal familjari kollha tiegħu biex il-mulejja tih il-glorja tas-sema l-Verġni Marija li tant kien iħobb, kien jiġi jżura dejjem f'dan is-santwarju ta' tih il-premju mistħoq. Nitolbu fiskit ta' qalbna kulħadd ipoġġi l-intenzjonijiet tiegħu speċjalment lil dawk il-persuni li huma jeżist. Impoġġu l-intenzjonijiet li semmejna fil-bidu tal-Qudiesa Rodduħaj lill-Verġni Marija li qatt ma tħalli lid-devoti tagħha li jaqtaw qalbhom quddiem id-diffikultajiet illi jiltaqgħu magħhom fil-ħajja. Nitolbu għall-morda kollha tagħna, speċjalment għall-ommijiet żgħar tagħna biex il-Verġni Marija tagħtihom il-faraġ u il-fejqan li għandhom bżonn. Bil-qalb. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbejn issa u fis-sija semmu friġ l-altar tijek, għanja ta' ferħ ta' għadna ħaġa wahda miegħek, miġbura f'tal-baħir għana ġieli jistħoqlok hawnatu. Itolbu ħunti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqa' Missier Qaddis daw l-offerti li ġibnielek b'qalb ferħana u għatina li nkunu dejjem nixbu lill-Verġni Marija billi noqogħdu għal dak li nnebbaħna l-Ispirtu Santu nfittxu f'kollox il-glorja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżu ħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa b'xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħaj.
għaliex intajtna eżempju mill-aqwa ta' xirka fit-tal fil-Knisja tal-ewwel żminijiet meta wrejtna li l-Om Ġesu titlob qalb waħda flimkien mal-Apostli. Li kienet tistenna titlob il-miġġa ta' Kristu, talbet bil-ħerqa kollha ta' qalba li jisseħħ il-wegħda tal-Ispirtu Santu li kien għamel il-mulej. Li fuqha l-Ispirtu Santu xeħet id-del tiegħu meta l-Verb ta' Alla sar bniedem mill-ġdid imtliet b'dan id-dom mis-sema tal-Ispirtu Santu mal-bidu tal-poplu ġdid tiegħek. Għalhekk il-Verġni mqazza saret eżempju għall-Knisja ta' ħerqa fit-tal, ta' ħeġġa fl-imħabba, għall-Knisja li malma mid-doni tal-Ispirtu Santu tistenna tisar it-tieni miġġa ta' Kristu. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek flimkien ma' tagħhom il-qani tolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennu lek. Qaddis, qaddis, qaddis. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħaj ħobs raddi l-ħaj qasam tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu il-kol għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' d-nubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru bil-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Wirroddulek ħajra xoġbok tilqana għaw quddiemek biex naqduk. Mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Karmelu Sammut illi jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamil li kifu bil-mamudija miet fibnek u bħal ibnek, ekku kol fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll futna illi raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini mqazzhom malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew niġbru x-xewqat, id-diffikultajiet tagħna, impoġġuhom fil-qalb tal-missier tagħna tas-sema, naqdu wkoll id-batijiet ta' dawk ta' madwarna, persuni li għaddejjin minn xi diffikultajiet partikulari, weġat tal-qalb, meta smajna b'xi aħbarijiet mhux tajba
ta' dawk ta' madwarna, impoġġuhom il-koll fil-qalb tal-qawwa tal-Alla, Alla setani, Alla l-qawwi, Alla li jrejt il-ferħ tagħna. Ejjew nitolbuh il-mulej biex jibatilna l-messaġġiera tiegħu, ħalli aħna nkunu wkoll messaġġiera tal-preżenza tal-ferħ tiegħu bil-qalb. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnat ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, afrinna dunubitna bħalma nafru lil min hu ħati għalina, u la daħanniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna xinkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew, nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. La tħares lejn dunubiet niżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħatiha istimolaqda li inti trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Bil-qalb għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-dunubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu il-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi d-dunubiet tad-dinja. Ħen jindaw l-huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sema distijek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u Alla kbir mulejn tal-għaloni, sultan qawwi, tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sema distijek. Salvatur li fdejtna l-kol, int li tina ħajja u ta' maġniet
dan Addis Awi tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem Addis tiegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena, kollok tjiba tkun imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem Addis tiegħek. Alleluja, alleluja. Tolbu għal-familji kollha tagħna u Marija wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull fuħrija sabiex miegħek imennija ingawduk fl-eternità. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nitolbu u Alla li għaddejja tiegħek li tmajtna bl-istess ħobża tas-salvazzjoni, ġeddidna bl-istess don tal-Ispirtu Santu. Atina illi taħt il-ħarsin tal-Verġni Mqazza Marija inħabirku għall-għaqda u slim bell-aħwa li għalihom offra lilu nnifsu bħala vittma għas-salvazzjoni ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Fil-ħlewa ta' Mejju lontana